Fid-dawl tal-fatt li fl-aħħar sentejn żdiedet il-popolazzjoni tal-Balt taż-Żunżan ġiet varata skema ta' għajnuna lis-settur agrikolu. Dan is-settur sofra danni minħabba l-Balt taż-Żunżan li huwa ta' detriment fuq il-popolazzjoni tan-naħal f'pajjiżna. Din l-iskema ta' għajnuna se tipprovdi informazzjoni lin-naħala kif ukoll tgħinhom jixtru t-tamir u jkopru d-danni li ġarbu. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Agrikoltura s-Sajt u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo spjega li l-għajnuna se tkun maqsuma fuq żewġ binarji. L-għajnuna tagħna hija bbażata fuq żewġ binarji. L-ewwel huwa sejrin nagħmlu kampanja informattiva. U t-tieni binarju hija nagħtu kompens lil dawk li rabbu n-naħal minħabba t-telf tal-kolonji tan-naħal li sofrew. Kif ukoll biex dawn jagħmlu wkoll trappola li bija jkun jistgħu jaqbdu l-Bart taż-Żunżan. Id-Direttur tal-Agrikoltura Marco Dimek spjega kif din l-għajnuna finanzjarja se tkun qiegħda tingħata permezz ta' applikazzjoni mingħand in-naħala reġistrati. Fil-jiem li ġejjin, id-Direttorat tas-Servizzi Veterinari se jkun qed jibgħat l-applikazzjoni direttament lin-naħala u qal li d-Direttorat identifika bosta esperti minn madwar il-Mediterran sabiex jarfu lin-naħala dwar din l-ispeċi. Dan l-insett li jagħmel u ħafna insetti oħra li fix-xitwa jkun dormant u mbagħad jerġa' jibda jirproduċi fir-rebija. U li jibda jirproduċi hija reġina. Issa ir-reġina tibda iddur biex tara fejn tagħmel il-bejta tagħha ħabta ta' Marzu skont it-temp imma fir-rebija. U nafu li kull reġina tipproduċi sa massimu ta' 1000 Balt taż-Żunżan ieħor. Ġifieri jekk irnexxina naqbdu l-irġejjel fir-rebija, inkunu qtajna 1000 insett li huwa ta' detriment tal-apikultura fis-sajf. Din l-iskema għalhekk se tagħti l-opportunità lin-naħala li jinvestu f'tamir meħtieġ sabiex jinqabdu kemm jista' jkun irġejjen u bekk tonqos il-popolazzjoni tagħhom. L-għajnuna hija ta' 10,000 euro kull kaxxa għal kull kolonja tan-naħal u huwa rakkomandat li jkun hemm mill-inqas nasba għal kull 10 kolonji. Il-Ministru Anton Refalo appella wkoll sabiex il-poplu jagħti l-kontribut tiegħu billi jara li l-borża tal-iskart organiku tkun mottija filwaqt li ikel tal-annimali li mhux solidu jitatta u ma jingħatax b'mod eċċessiv. U ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se titnieda wkoll kampanja ta' informazzjoni għall-pubbliku biex tiġi kontrollata din l-ispeċi.